Quddiem il-Kumitat Parlamentari dwar it-Trap Iswed, żewġ entitajiet tal-Gvern qed iwaħħlu f'xulxin dwar min ħadd deċiżjoni li jitfil precipitators tal-Power Station tal-Marsa bejn Jannar u Ottubru tal-2009, perjodu li matulu laħqet il-qofol tagħha l-problema tat-Trap Iswed fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fit-3 ta' Awwissu li għadda quddiem il-Kumitat Parlamentari, il-kap tal-ġenerazzjoni tal-elettriku fl-Ena Malta Peter Grima qal li kienet il-MEPA li ordnatilhom jitfu l-precipitators. Kien ġejn ordnat mingħand MEPA. Imma fit-28 ta' Awwissu quddiem l-istess Kumitat Parlamentari, Michael Sant, manager tal-Unit tal-Permessi Ambjentali fil-MEPA, qal li d-deċiżjoni li jintfew il-precipitators ħadet tal-Ena Malta. Id-deċiżjoni biex jintfew il-precipitators ħadet tal-Ena Malta. Il-MEPA qalet li ma rriditx li l-ħmieġ li jinġabar mill-precipitators ikompli jintrema f'barriera. Fil-waqt il-Ena Malta qed tgħid li spjegat lill-MEPA x'kienu l-konsegwenzi ta' din id-deċiżjoni. Meta il-MEPA għaltilkom biex ma tiddisponux mill-flyers, ġbittula l-attenzjoni li l-konsekwenza ta' dan kien ser ifisser li jintefgħu il-precipitators? Iva, mod ċar. Il-MEPA qed tgħid li r-responsabilità tibqa' tal-Ena Malta. L-ikbar responsabilità, l-ewwel at least responsabilità primarja hija fuq l-operatur li hija l-Ena Malta. Ma di qiegħda tiġġenera l-waste għax ħares kull attività li qiegħda tiġġenera l-waste f'dan il-pajjiż, il-MEPA trid bil-forsi ssib is-soluzzjoni ta' kulħadd. Id-deputat Laburista Joe Mizzi reaġixxa billi qal li mhuwiex aċċettabbli li 3 snin wara li ġara l-każ li kellu effett fuq l-ambjent u s-saħħa tan-nies jibqa' ħadd ma jerfa' r-responsabilità. X'kienet ir-raġuni li ġie aċċettat u min iddeċieda u kif iddeċieda u min ġie imdaħħal fid-deċiżjoni biex jintefa' l-precipitator, dawn huma affarijiet importanti biex ikun nafu dik deċiżjoni kienet għax ħadd qed jerfa' responsabilità. Min-naħa tiegħu id-deputat Laburista Leo Brincat fakkar kif iż-żewġ entitajiet tal-Gvern li llum qed iwaħħlu f'xulxin għamlu snin twal jixħdu lil problema ta' Trap Iswed ġejja mill-Power Station tal-Marsa. Meta l-MEPA stess kienet fl-istess state of denial li kienet fih l-Ena Malta li bdiet twaħħal fil-fran u bdiet twaħħal fil-scrapyards, ma kważi f'kwalunkwe alternattiva jew option ħlief il-Marsa Power Station. Dana biex niċċaraw l-affarijiet u naraw l-apportionment ta' responsabilità kemm amministrativa minn nagħtakom, l-apportionment ta' responsabilità politika tal-Ministeru tal-Ambjent